19 ta' Mejju, Santa Marija Bernarda tal-Qalb Imqazza ta' Marija, reliġjuża, għexet bejn l-1848 u l-1924. Verena Butler, għax dan kien l-isem li ingħatat meta tgħamdet, twildet fit-28 ta' Mejju ġewwa l-Iżvizzera minn familja ta' bdiewa. Hija kienet ir-raba' minn 8 ulied. Minn età bikrija ħafna u riet li kienet persuna miġbura u tgawdi intimità speċjali ma' Alla. Hija kellha devozzjoni kbira lejn l-Ewkaristija. Minn kmieni ħafna ħasset is-sejħa għal ħajja reliġjuża. Meta bdiet titfarfar hija tarset iżda innutat li iż-żwieġ ma kienx il-vokazzjoni tagħha. Għalhekk ħassret u bdiet taħseb biex tingħaqad ma' ordni reliġjuża. Fl-1866 hija ingħaqdet mal-Ordni tas-Sorijiet tas-Salib Imqaddes. Iżda ma kienx għadda wisq żmien li ma rritornatx lura lejn dara biex titlob u tiddixxerni għax bdiet tħoss li dik ma kinitx il-propja sejħa tagħha. Fit-12 ta' Novembru tas-sena 1867 ingħaqdet mas-Sorijiet tal-Ordni Franċiskan Kapuċċin fil-Kunvent ta' Marija Għajnuna tal-Insara fl-Iżvizzera. Hija ħadet l-isem ta' Swor Marija Bernarda tal-Qalb Imqazza ta' Marija u ħadet il-professjoni solenni fl-4 ta' Ottubru tal-1871. Hija serviet bħala maestra tan-novizzi u madre superjura għal 3 darbiet. Fl-1888 marret ukoll il-missjoni fl-Ekwador, f'parti fejn ma kien hemm ebda reliġjuż. Hemm hija waqfet il-missjoni Franċiskana tas-Sorijiet Ulied Marija Għajnuna tal-Insara biex ikun jista' jitwettaq dan ix-xogħol. Hija kienet is-superjura għal 30 sena. Fl-1895 kien hemm rivoluzzjoni kontra l-Kattoliċi u hi u s-sorijiet tagħha ġew eżiljati. Għalhekk huma marru l-Kolumbja u bdew imexxu l-operat tagħhom hemm. Dejjem kienet tirrepeti li l-Evanġelju huwa l-kewba u l-gwida tagħha. Hija mietet fit-19 ta' Mejju tas-sena 1924 ġewwa l-Bolivar, il-Kolumbja, b'kawżi naturali u l-qabar tagħha mal-ewwel sar post ta' pellegrinaġġi. Il-Papa San Giovanni Pawlu II ibbeatifika fid-29 ta' Ottubru tas-sena 1995 u l-Papa Emeritus Benedittu ikkanonizza fit-12 ta' Ottubru tas-sena 2008. Illum is-sorjiet tagħha ikomplu jaħdmu fl-iskejjel, kulleġġi u kindergardens, anki ġewwa sptarijiet u djar residenzjali fl-Iżvizzera, il-Kolumbja, il-Brażil, l-Awstrija, l-Italja u xi pajjiżi Afrikani. Santa Marija Bernarda tal-Qalb Imqazza ta' Marija biż-żmien femet l-istess kif għamlu fundaturi oħra qabilha fosthom Santa Rosa Venerini li l-edukazzjoni u t-tagħlim tal-katekiżmu huma meħtieġa u essenzjali għal kull żmien fl-istorja tal-bniedem fid-dinja. Fid-Dikjarazzjoni tal-Konċilju Vatikan II dwar l-edukazzjoni nisranija Gravissimum Educationis 28 ta' Ottubru 1965 insibu dan li ġej. Metodi differenti ta' edukazzjoni. Fil-qadi ta' dmir tagħha li teduka, il-Knisja ħerqana li tuża l-mezzi kollha li waslu għall-iskop tfittex fuq kollox li tuża l-għodda li huma proprji tagħha. L-ewwel fost dawn huma it-tagħlim kataketiku li jdawwal u jsaħħaħ il-fidi, jgħajjex il-ħajja skont l-Ispirtu ta' Kristu, iwassal lin-ninsara għal parteċipazzjoni aktar konxja u attiva fil-misteru liturġiku u jqanqalhom għal ħidma appostolika. Il-Knisja tagħti importanza wkoll lil mezzi l-oħra li jagħmlu sehem mill-wirt komuni tal-bnedmin u li jgħinu ħafna biex jirfinaw l-ispirtu tagħhom
u jiffurmaw lil bnedmin, hija tfittex li lil dawn il-mezzi timlihom bl-ispirtu tagħha u tevalwhom. Eżempji ta' dawn il-mezzi huma l-istrumenti tal-komunikazzjoni soċjali, is-soċjetajiet differenti ta' natura kulturali jew sportiva, l-għaqdiet taż-żgħażagħ u l-aktar l-iskejjel. L-importanza tal-iskola fost il-mezzi kollha ta' edukazzjoni għandha importanza speċjali l-iskola li bis-saħħa tal-missjoni tagħha fil-waqt li taħseb il-ħin kollu biex trawwem il-fakultajiet intellettwali tiżviluppa il-kapaċità ta' ġudizzju, tintroduċi il-patrimonju kulturali li bnew il-ġenerazzjonijiet ta' qabel, iġġib l qudiem is-sens tal-valuri, tħejji għal ħajja professjonali u tiffjorixxi fost dawk li jkunu qegħdin jitalmu u li jistgħu ikunu ta' kundizzjoni soċjali u ta' karattru differenti, sens ta' ħbiberija li tiddisponilhom biex jifhmu lil xulxin. Barra hekk l-iskola tikkostitwixxi bħal ċentru li biex ikun attiv u jiżviluppa jeħtieġ li jaħdmu flimkien il-familji, l-għalliema, is-soċjetajiet differenti li għandhom skop kulturali, ċiviku u reliġjuż, is-soċjetà ċivili u l-komunità umana kollha. Għalhekk hija tassew sabiħa u importanti is-sejħa ta' dawk kollha li waqt li jgħinu lill-ġenituri biex jagħmlu dmirhom ta' edukaturi u f'isem il-komunità umana jassumu id-dmir li edukaw fl-iskejjel. Din il-vokazzjoni titlob kwalitajiet speċjali tal-moħħ u tal-qalb, tħejjija attenta ħafna u dispożizzjoni kontinwa ta' tiġdid u ta' adattament. Dmirijiet u jeddijiet tal-ġenituri. Il-ġenituri għandhom l-ewwel dritt u dmir u huma wkoll dritt u dmir inaljenabbli li jedukaw lil uliedhom. Jeħtieġ għalhekk li huma jkollhom libertà vera li jażlu l-iskola għalihom. Għaldaqstant l-awtorità pubblika li jmiss lilha li tħares u tiddefendi il-libertajiet taċ-ċittadini għandha tirrispetta l-ġustizzja distributtiva u għalhekk tqis li tagħti sussidji sabiex il-ġenituri jkunu jistgħu jażlu bil-libertà tas-sew skont ma tgħidilhom il-kuxjenza tagħhom l-iskejjel għal uliedhom. Talba. O Santa Marija Bernarda tal-qalb imqazza ta' Marija, li minkejja li ħadt iż-żmien biex fimt Alla x'rid minnek eżatt u li flimkien ma' sorjiet tiegħek iltqajt ma' persekuzzjonijiet, int kont ta' ispirazzjoni għal ħafna li mxew fuq il-passi tiegħek u dawn għadhom sal-lum jagħtu l-edukazzjoni u l-kura meħtieġa lil bosta tfal fi żmienna llum. Għamel li aħna nitħeġġu bl-istess spiritu ta' servizz li kellek int u li narfu nedukaw u nagħlmu il-valuri nsara fil-ġenerazzjonijiet ta' għada. Amen.